Il-Kamra tal-Inġiniera ddikjarat bl-aktar mod ċar li hu strettament kontra liġi l-użu ta' titlu inġinier minn persuni li m'għandhomx il-warrant uffiċjali tal-inġiniera. Dan hekk kif l-imsemmi titlu protett bil-liġi għal persuni biss li jkunu kisbu rikonoxximent legali ta' din il-professjoni u għaldaqstant ma jistax jintuża b'mod frivolu. L-istqarrija uffiċjali tal-Kamra tal-Inġiniera tasal fi żmien meta suppost espert tal-Partit Nazzjonalista fuq il-proposta tal-pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran, Oliver Cini, ġie riferut bħala inġinier meta dan mhux il-każ, tant li jismu ma jidher imkien fil-lista ppubblikata. Saħansitra ippubblika materjal pubbliċitarju bħala kandidat nazzjonalista bit-titlu ta' inġinier iżda mbagħad spiċċa neħħieh wara li nkixef li mhuwiex. Il-Kamra tal-Inġiniera wkoll ippubblikat fl-istqarrija tagħha din il-lista bdew kollha li għandhom warrant ta' inġinier u allura bil-liġi jistgħu jagħmlu xogħol relatat ma' din il-professjoni. Il-Kamra tal-Inġiniera nnotat ukoll li dan it-titlu jingħata wara skrutinju bil-għan li fix-xogħol li jwettqu titħares is-saħħa u s-sigurtà tal-poplu Malti. Wkoll appellat biex jekk xi ħadd ikollu xi dubi jew jinnota użu illegali tat-titlu jagħmel kuntatt dirett magħha.